Skont Melvin Toma kien ikun aħjar li kieku l-laptop ġie investigat f'Malta li ġdan seta' jwassal biex is-suspett ma jaqax fuqhom. Dan ħareġ kif matul il-jum kompla l-ġuri ta' Jorgen Fenech fejn ħareġ li skont Toma Caruana Galizia kienet kitbet dwar diversi persuni u għalhekk l-investigazzjoni tal-laptop sedet twassal lill-pulizija lejn persuni oħra. F'parti oħra tar-recording Fenech jinstema' jgħid li l-laptop x'aktar x'kien se joħloq aktar konfużjoni. Melvin Toma qal li Fenech kien jaf illi l-laptop tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kien fidejn il-familja tagħha iżda kien tal-fema li dak kollu li seta' joħroġ mill-apparat kien diġà ħareġ. Parti oħra sinifikanti ta' xhieda kienet marbuta ma' dak li Toma qal li kien jgħidlu Fenech dwar persuni oħrajn li allegatament setgħu kienu involuti. Fejn Toma xehed li Fenech darba ritratt ta' persuna minn Birkirkara li isimha kien jibda b'littra B u għaxxet li Fenech kien qallu illi dan kien il-middleman ta' Cardona u li kien jagħmel dak illi jagħmel Toma imma għal Chris Cardona. Għal ukoll illi xi drabi kien iħoss illi Fenech kien jaf affarijiet illi hu ma kienx jaf bihom. Toma semma dak illi kien qallu Mario De Giorgio kif skont ix-xhud De Giorgio kien semmilu lil David Gatt illi min-naħa tiegħu allegatament kien semma wkoll lil Chris Cardona. Toma qal lil qorti li Mario De Giorgio kien qallu li David Gatt kien wissieħ illi jekk l-aħwa jikxfu allegat involviment ta' Cardona l-aħwa kienu ser ibatu. Sema wkoll li skont ma qallu Mario De Giorgio persuna bl-isem ta' Ramon kienet għaddiet 3,000 euro lill-aħwa. Mistoqsi mill-avukat Godwin Cini għaliex ħaseb illi Fenech kellu jkellem lil Muscat, Toma wieġeb illi l-qtil ta' Caruana Galizia kien l-ikbar ħaġa illi qatt saret f'Malta u li Muscat kellu il-poter. Toma qal ukoll li Fenech kien jitkellem dwar is-saħħa elettorali tal-Partit Laburista u sostna li Jorgen Fenech kien jgħidlu li taħt il-Labor ħadd ma jmissu. Toma kompla jgħid li Fenech kien qallu li kieku kien jaf kemm kienet se tikber u teskala s-sitwazzjoni ma kienx jagħmilha. Meta Cini staqsih jekk qatt sema lil Fenech jgħid li kien il-meħħowlieni wara l-qtil, Toma wieġeb fl-affermattiv u sostna li Fenech kien jgħidlu li kien ħawat kollox u li kien ħallas biex tinqatel Daphne Caruana Galizia. Intant b'lingwaġġ qawwi mimli da kompla jinstema' r-recording bejn Melvin Toma u Jorgen Fenech. Toma jitkellem dwar il-pressjoni li kienet iħoss mill-aħwa De Giorgio u dwar talbiet għal aktar flus wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Huwa nstema' jgħid li qudiemu kellu żewġ għażliet jew jibqa' jagħtihom il-flus u jkompli ħallasom inkella jneħħi ħajtu bideh fejn l-aħwa baqgħu ġejjin għal aktar flus anke wara l-qtil. Quddiem il-ġurati Toma xehed li f'okkażjoni minnhom ħareġ 60,000 euro minn butu stess li tom lil Mario De Giorgio biex dawn jingħataw lis-sieħba ta' George De Giorgio. Tal-ammont kien oltre il-150,000 euro li skont ix-xhieda ta' Toma kienu tħallsu għal qtil ta' Caruana Galizia. Il-biża' tiegħu mill-aħwa De Giorgio joħroġ ukoll mir-recording fejn Toma jinstema' jwissi oqgħod attent minn ta' ġewwa għax ta' ġewwa jistgħu jitfgħu ġewwa.